Il-bulettin prinċipali ta' 1 tas-7:09 ta' filgħaxija huwa segwit b'aktar mid-doppju mill-bulettin tal-aħbarijiet tan-nett. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar f'Novembru u li ġie ppubblikat matul il-jum ta' Tlieta mill-Awtorità tax-Xandir. Matul ġimgħa sħiħa, One News jiġbed udjenza ta' iżjed minn 423,000 waqt li l-aħbarijiet tan-nett jarawhom ftit iżjed minn 211,000 fuq medda ta' ġimgħa. F'dan l-istħarriġ ħareġ kif matul il-jum tal-ħamis One News ġie segwit kważi darbtej u nofs aktar mill-aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonalista. Dan hekk kif il-ħamis One News huwa segwit minn aktar minn 77,400 persuna waqt li l-aħbarijiet tan-nett ġew segwiti minn ftit aktar minn 32,000 persuna. Hawnhekk id-differenza hija ta' kważi 45,000 persuna. Minn dan l-istudju ħareġ ukoll kif l-aħbarijiet fuq One Radio huma l-aktar segwiti fost l-istazzjonijiet l-oħra kollha tar-radju. F'dan l-istudju ħareġ kif One huwa t-tieni l-iżjed stazzjon segwit wara l-Istazzjon Nazzjonali. Ħareġ ukoll kif One huwa l-iktar stazzjon privat popolari fost il-Maltin u l-Awċin. Il-ġimgħa filgħaxija l-Istazzjon One huwa l-iżjed segwit fost l-istazzjonijiet televiżivi kollha fejn anke jaqbeż l-Istazzjon Nazzjonali. Dan inkiseb permezz tal-programm satiriku u popolari Min imissu. Programm ieħor popolari fuq One skont dan l-istħarriġ huwa il-programm Pjazza immexxi minn Karl Stanjo Navarra fejn hawnhekk jikseb udjenza li tqarreb lejn il-bulettin tal-aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonalista. Il-programm tal-analiżi tal-gazzetti tal-ħadd filgħodu Paperscan ippreżentat minn Charlon Guder huwa l-iżjed segwit minn fost l-istazzjonijiet kollha fil-faxxa tal-ħin tiegħu. Intant One Radio baqa' l-istazzjon popolari fost is-semmija Maltin u Awċin hekk kif iżomm l-akbar ammont ta' semmija matul il-ġimgħa. L-aktar programm ta' diskussjoni popolari huwa Linja Diretta ta' Emanuel Kuxkiri. Sibt il-punt ta' Manuel Mikallef jiġbed leħ numru sabiħ ta' semmija filwaqt li f'bosta jiem in-nies l-aktar li jisimha huwa One Breakfast ma' Noel Camilleri. F'dan l-istudju ħareġ ukoll kif il-Maltin l-aktar li jsegwu l-aħbarijiet online huwa fuq Facebook. F'dan l-istħarriġ one.com.mt kiseb ukoll titjib notevoli wara anke dera ġdida għas-sit. Fil-fatt l-istħarriġ juri li skont il-kategoriji ta' tajiet differenti one.com.mt jaqbeż anke l-sit tan-nett.